tħabbar il-proġett pilota Fish Fridays bilan li jkompli jippromuovi l-konsum ta' ikel lokali b'enfasi partikolari fuq il-ħut frisk fil-waqt li jsaħħaħ l-arfien dwar nutrizzjoni sana fost it-tfal tal-iskejjel primarji. Il-proġett se jkun qed jirranka fl-24 ta' April fl-iskejjel primarji ta' Marsaxlok, l-Imsida, San Ġwan u Ħalaxa. L-inizjattiva li tibni fuq suċċess ta' programmi preċedenti bħat qassim tal-ħalib u aktar tard tal-frott u l-ħaxix fl-iskejjel se tintroduċi kunċett ġdid ibbażat fuq il-promozzjoni tal-ħut bħala parti essenzjali mid-dieta. Ta' kull ġimgħa tim ta' professjonisti se jżur skejjel differenti madwar Malta fejn se jispjegaw lill-istudenti l-benefiċċji tal-ħut fid-dieta tagħhom, filwaqt li koki professjonali se jippreparaw porzjonijiet biex it-tfal ikollhom l-opportunità jduqu dan l-ikel frisk. Is-segretarja parlamentari għas-sajt, l-akwakultura u l-ħarsien tal-annimali Alicia Buġejja Sajt saħqet li jkun xieraq li nħeġġu tfal jaddottaw drawiet ġodda li jservuhom tul ħajjithom. Meta jkollok inizjattiva dwar healthy eating, inti qed tixpruna l-ġenerazzjoni futura biex nikkonsmaw kelli aktar healthy. Hawnhekk qed nifukaw fuq il-ħut. Għandna sitwazzjoni fejn uliedna jew mhumiex esposti biżżejjed għall-ħut jew forsi għadhom qatt ma pruvaw. Għaldaqstant aħna permezz ta' Fish Fridays li ħad tkun qed tidħol f'kull skola se naraw illi uliedna iduqu il-ħut, iduqu riċetti differenti ħalli fl-aħħar mill-aħħar ikollhom iktar dieta bilanċjata u nkomplu niġġieldu l-problemi relatati mal-obeżità f'pajjiżna. Studenti mill-iskola primarja ta' Ħalaxa esprimew l-entużjażmu tagħhom għal din l-inizjattiva. X'taħsbu dwar il-ħut? Tistennew qegħdin ġurnata? Iva.